Is-sinjuri kif kienu jilbsu differenti mill-foqra fi żmien De Soldanis? Bla dubju kienu jilbsu differenti ħafna, diġà ġifieri kelli okkażjoni fejn nagħmel distinzjoni bej in-nies taż-żona tal-port, ġifieri tal-belt, u n-nies tar-raħal. Hemmhekk kienet diġà teżisti distinzjoni, ma distinzjoni oħra importanti ħafna wkoll. Mhux wis fir-raħal, għax fir-raħal ma tantx kien ikun hemm nies ta' ċertu kwalità ta' standard ta' edukazzjoni u hekk tal-kappillan u forsi xi notar u kienu jkunu grupp żgħir ta' nies, ġifieri dawk li kienu jkollu ċertu kwalità tal-biss. Imma fiż-żona tal-belt id-distinzjoni kienet toħroġ ħafna iktar qawwija, ġifieri jiddependi fi żmienu pereżempju kien hemm l-iskjavi. U l-iskjavi kienu komunità importanti ħafna ġo Malta, daw biex jiddistingwu ruħhom mill-oħrajn. Il-mod kif kien ikollhom xarhom maqtuħ minn kien ikollu x-xar, kienu jilbsu toppu pereżempju daw. Il-fatt li inti tilbes toppu jekk inti raġel qed tiddistingwik minn nies l-oħrajn. Pereżempju li kienu bonavolja, ġifieri li kienu jaqtfu fuq ix-xwieni u kienu jitħallsu tal-li jaqtfu, daw kienu jħalluhom jilbsu l-mustaċċi, kollhom il-mustaċċi. Hemmhekk qed tiddistingwik lilek bħala bniedem. Jekk inti tkun baħri, inti kien ikollok mod kif tilbes u mod kif taġixxi u mod kif iżżomm xarek ta' baħri. Jekk inti soldat ukoll. Jekk inti pereżempju mara miż-żewġa u hija mara tal-unur, ġifieri mhijiex prostituta, dika ma kienx tilbes bħal prostituta, pereżempju kienet toħroġ bil-velu biex tiddistingwi ruħha. Il-prostituta ma kienx toħroġ bil-velu. U kien hemm ħafna affarijiet li jiddistingwu mara minn oħra, raġel minn ieħor, skont ix-xogħol, skont l-istatus, u skont kollox jiġifieri. U ovvjament imbagħad kellek importanza kbira bejn bniedem illi huwa pereżempju professjonist, jew qassis li kienu jilbsu b'mod sobriju ħafna. Għaliex? Għax hekk inti notar, jew avukat, jew qassis, jew inkella pereżempju tabib, jew kirurgu, inti kont tilbes ħwejjeġ li jkunu skuri biex turi li inti bniedem serju. Dik kienet importanti ħafna. Anke il-kavallieri suppost huma fra. Għandhom il-voti tal-kastità, tal-obbedjenza u tal-povertà suppost. U allura peress li kellhom dawn il-voti, daw kienu bħal patrijiet. U l-patrijiet ma tistax inti tkun patri jinnafu telbes ċertu kuluri jixalu, ma tistax tirbes xi jinnaf dak iż-żmien xi kappell bir-rixa jew xi trespikos b'xi jew kellha tilbes xi bokla daqsix. U allura hemmhekk kien ikun hemm bżonn illi tikkontrolla anke l-mod kif tilbes u allura dik il-mod kif tilbes kien jiddistingwik. Ħafna iktar milli jiddistingwina llum. Illum il-ġurnata dan id-distinzjoni anke bejn poplu u ieħor ma kienx tinħass fl-Ewropa, imma dak iż-żmien kont tara pereżempju tkun għaddej fi triq dak Ġermaniż, dak Russu, fejn naf dak Franċiż. Għaliex? Min kif jilbes? Jew min kif tilbes mara, pereżempju. Il-mod kif tilbes jiġifieri tiddistingwik. Interessanti li sakemm nidħlu fuq Maltin biss, De Soldanis isemmihom daw id-distinzjonijiet u meta kien jagħmel hekk jiġifieri kien qed juri li huwa bniedem ta' żmienu. Ħafna drabi ma nirrealizzawx li hu jekk neħduh fil-kuntest Ewropew ta' żmienu, pereżempju il-moviment l-Arkadja li dak iż-żmien kien popolari ħafna fl-Italja, jew inkella l-Akkademja della Crusca li hu kien membru sħiħ fiha, u dik kienet akkademja serja ħafna kienu waqfuha l-mediċi fir-Rinaxximent. U allura beda pereżempju jġib l-eżempju jieħu l-eżempju tal-Etruski u jadattaha għal kunċett tal-Feniċi, speċi l-Etrurja. Allura mill-Etruski ħarġet it-Toskana. Il-kunċett tat-Toskana u il-mediċi dik kellhom interess kbir fiha biex jiddistingwu ruhom bħala erja bħala żona ġoġġo l-Italja li kienet ċerta kultura antika u importanti. U huwa għamel l-istess f'Malta bil-Feniċi. Interessanti ħafna, ġifieri trid tara li hemm ukoll raġunijiet għaliex kien jagħmilhom dawn l-affarijiet, għaliex kien jitkellem hekk. Jiena naħseb illi ma nistgħux inkellmuh għax ilu mejjed kważi 300 sena, 250 sena, 260 sena. Imma jiena naħseb li mill-kitba tiegħu ta' De Soldanis joħroġ fattur importanti ħafna. Illi dana kien persuna illi verament kien iħobb
dak li kienet jara fil-ħajja ta' kuljum hawn Malta u rrid b'xi mod jgħaddih lilna llum. Rrid jgħaddih lin-nies ta' warajh. Forsi kienet jibża li se jintilef kif fil-fatt ġara.